Fl-ittra tiegħu John Dalli jgħid lil José Manuel Barroso li l-kelliema tiegħu ma kienx korretta li tgħid li huwa offra xi riżenja għaliex il-verità hija li huwa intalab jagħti din ir-riżenja. Dalli talab lil Barroso biex jitolbu ir-riżenja tiegħu bil-miktub u b'mod formali skont kif jitlob it-Trattat tal-Unjoni Ewropea. Jekk isir dan kompla Dalli jien inkun lest li nagħti ir-riżenja tiegħi. Jekk iżda mhix ser issir din it-talba bil-miktub u b'mod formali, m'hemm ebda riżenja min-naħa tiegħi, jisħaq John Dalli. Dalli qal lil Barroso li huwa kien imċaħħad mid-dritt tiegħu li jiddefendi lilu nnifsu mill-akkużi li kienu qegħdin isrulu u li kien imċaħħad ukoll milli jkollu kopja tar-rapport tal-investigazzjoni li saret dwaru waqt li żied li l-kummenti illi saru mill-kap tal-Uffiċċju ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea kissru d-dritt tiegħu li jibqa' jkun meqjus bħala innoċenti. Sinifikanti huwa l-fatt li John Dalli jiffirma l-ittra tiegħu lil Barroso bħala Kummissarju tal-Unjoni Ewropea responsabbli mis-saħħa u mill-politika tal-konsumaturi. Intant fl-aħħar sigħat kienet ippubblikata wkoll ittra ta' riżenja illi tħejjed minn qabel u li kienet ippreżentata lil John Dalli nhar it-tlieta illi għadda waqt il-laqgħa illi huwa kellu ma' José Manuel Barroso li ma laqgħa wasla ta' riżenja tal-istess Dalli. Din l-ittra illi kienet tħejjed minn qabel mis-Servizz Legali tal-Kummissjoni Ewropea qatt ma kienet iffirmata minn John Dalli.